Waqt laqgħa oħra mis-sensiela gvern li jisma' il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici saħaq li riforma fil-ġustizzja tikollha riżultati tanġibbli. Semma kif minkejja li żdiedu l-ammonti ta' kawżi sottometti, l-ammont ta' kawżi pendenti naqsu. Dan permezz ta' xogħol intensiv li sar mill-Gvern, tant li anke l-Kummissjoni Ewropea irrimarkat li Malta hija waħda minn 4 pajjiżi li avvanzat fil-qasam tal-ġustizzja. Bat meta rajt illi hija l-inqas waħda f'5 snin tlabthom tal-10 snin. U baqgħet l-inqas waħda. U issa tlabthom ukoll ta' minn mindu bdew jieħdu l-istatistika b'mod kompjuterizzat mis-sena 2000. U jiena konvint illi anke kien morru lura s-sena 2000 ħansibu illi l-ammont ta' kawżi pendenti huwa l-inqas fl-istorja riċenti tal-ġustizzja f'pajjiż. Fuq il-qasam legali, Owen Bonnici spjega kif qed issir ħidma biex charter għad-drittijiet taċ-ċittadini eventwalment ikun jista' jistabbilixxi perjodu sakemm persuna tista' tinqeda mill-qrati. Mistoqsi min-nies dwar ir-restawr ta' siti storiċi, il-Ministru semma numru ta' proġetti li tlestow fosthom ir-restawr fuq iċ-Ċittadella, l-Imdina u l-Ponta tal-Isla. Semma wkoll ir-restawr li sar fuq il-Loġġa tal-Palju fir-Rabat u li nhar l-imnarja reġeb diddit gawda mill-poplu kif xieraq. Spjega kif partikolarment f'dan il-proġett ħadmu l-ħaddiema tal-Gvern u kull ma ntefqu kienu 12,000 euro. Il-Ministru Bonnici żied jgħid li issa l-pass li jmiss huwa li r-restawr ma jsirx biss fuq proġetti kbar, imma anke f'siti li jinsabu fl-irħula madwar Malta u Għawdex. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li l-Kunsillu Lokali jridu jkunu id-difensuri tal-komunitajiet, qal li ċ-ċittadin ma jistax jibqa' jisfhem f'nofs sitwazzjoni bejn il-Kunsill Lokali u l-entitajiet pubbliċi. Tajjeb u ħażin il-Kunsilli Lokali jridu jwieġbu għall-ilmenti tan-nies għax il-Kunsilli Lokali meta twaqfu 23 sena ilu huma għat-titjib tal-kwalità tal-ħajja tan-nies ta' dik il-komunità. Stefan Bontempo sostna li l-Gvern jemmen bisħieħ fil-Kunsillu Lokali u qed jappoġġjahom bħal meta l-kontribuzzjoni ambjentali imnedija fil-budget se tingħata lill-Kunsillu Lokali. Is-Segretarju Parlamentari ta' ukoll elenku għal ħidmet il-Gvern fil-qasam tal-governanza lokali f'dawn l-aħħar 6 xhur. Huwa semma qatt ta' inizjattivi fosthom id-devoluzzjoni tal-berex biex jiġu amministrati mill-Kunsillu Lokali u l-fatt li aktar lokaltajiet qed jiġbru il-boros organiċi. Bontempo semma wkoll il-fatt li aktar persuni b'diżabilità qed jiġu impjegati fil-Kunsillu Lokali kif preżentament hemm 17 il-Kunsill Lokali li qed jimpjega full-time persuni b'diżabilità.